L-Amerikana Andrea Prudente kienet insistiet li toħroġ mill-isptar Mater Dei minkejja li speċjalisti spjegaw li r-riski għas-saħħa tagħha kienu minimi. Dan ħareġ f'seduta li ħadet is-sigħat u li fiha xedu numru ta' tobba quddiem l-imħallef Miriam Heyman hekk kif beda l-każ kostituzzjonali mressaq minn Prudente kontra l-Istat Malti minħabba li t-tobba rrifjutaw li jtemmu tqala tagħha ta' 16-il ġimgħa meta hi kienet f'pajjiżna. L-imħallef bdiet tisma' xhieda mit-tim mediku kollu li tratta l-każ u l-ewwel li tela fuq il-pedana tax-xhieda kien il-professur Ives Muscatburn, ġinekologu li jmexxi d-Dipartiment tal-Maternità fl-Isptar Mater Dei u spjega kif meta seħħ il-każ il-konsulent Alberto Vella kien marandu inkwetat għax kien ikkuntattjat mill-professur Isabel Stabile li kienet qaltlu li pazjenta kienet potenzjalment fil-periklu. Iżda hawn Muscatburn kien ċar fejn insista li l-professjonisti jafu x'għandhom jagħmlu għax ilhom jieħdu ħsieb il-pazjenti għal 40 sena sħaħ mingħajr inċident. Fix-xhieda intqal li fl-ebda stadju ma kien hemm indikazzjoni ta' infezzjoni, dan apparti li kien konfermat il ħajjet Prudente ma kienitx f'riskju filwaqt li r-riski fuq is-saħħa tal-Amerikana kienu minimi. Muscatburn kien ċar ħafna fi kliemu ma kien hemm l-ebda riskju l-pazjenta għaddiet minn trauma severa iżda kien hemm possibilità li t-tarbija tibqa' ħajja filwaqt li aċċenna għal studji riċenti li saru f'Iżrael u li wrew li hemm 79% ċans ta' sopravivenza f'każijiet simili għal dak ta' Prudente. Fl-istess waqt huwa saħaq li mit-testijiet li bdew isirula ma kien hemm ebda indikazzjoni ta' infezzjoni serja u l-antibiotiċi li ingħatat minħabba infezzjoni separata u biex jipprevjenu infezzjonijiet oħra kienu qed jaħdmu.